Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U b'til-eżis l-lum qegħdin noffru dil-Quddisa għar-Ruħ Giuseppe, Ġolina u Edmund Buġejja. Ekku fil-Vanġelu illum ser niltaqgħu ma' Ġesu hekk li fakkarna għas-soltu fil-valuri li jagħtina fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. U għalhekk biex nitħejjew tajjeb għal din ċelebrazzjoni li qed niċċelebraw flimkien, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħinina. Int ir-raj tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dlubitna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull mu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek, watina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li jutajjeb fina u tħarisulna bit-ħabrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Ħuti, aħna wkoll mindu smajna bikom ma qegħdejniex nitolbu għalikom u nibqgħu nitolbu li tarfu sewwa r-rida ta' Alla bl-erf kollu u d-den spiritwali. Hekk tkunu tistgħu tgħixu sewwa kif jixraq lil-mulej u toġbuh f'kollox bil-frott u ta' kull opra tajba u tikbru fl-għarfien ta' Alla. Titwettqu bil-qawwa kollha li tiġi mill-qawwa tal-glorja tiegħu biex tkunu tifilħu ġarbu kollox bis-sabar. Ifirħu u roddu ħajr lill-Missier li jagħmilkom denji li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub li bih għandna il-fidwa, il-maħfra tad-dnubiet. Il-kelma tal-mulej. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq tat-trombetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew warajja jgħid il-mulej u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Darba il-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' il-kelma t'Alla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenażaret. U ra żewġ dajes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbik. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmum u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmun, aqdef il-barra fil-fond u kalaw ix-bik tagħkom għas-sajd.
Wieġbu Xmunu qallu, Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn, imma laqiet tgħid int ħankala xbik. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li xbik tagħhom kien għoddu inqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u imlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jerqux. Xmon Pietru kif ra dan, inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu, dbiet minni mulej għax jien raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba, kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u Lied Zebedew li kienu sħab Xmun. Imbagħad Ġesu qal lil Xmun, tibżax, min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Dal-Vanġelu ifakkarna f'realtà oħra sabiħa tal-ħajja tagħna li Alla jiltaqa' magħna f'dak li nkunu nagħmlu aħna ta' kuljum. Men għandek lil dawn it-tliet dixxipli u li Zebedew flimkien ma' Xmun, dawn kellhom il-business tagħhom kienu sħab flimkien u kellhom ukoll dgħajsa. Issa l-fatt li kellhom id-dgħajsa tagħhom mhux kienu jaħdmu ma' ħadd ieħor, dak ifisser li kienu nies kapaċi, kienu nies li setgħu jaffordjaw li jkollhom id-dgħajsa tagħhom. Allura kellhom business tagħhom u ma kienx żgħir. U dawn f'dan il-kuntest jiltaqgħu ma' Ġesu li kien hemm in-nies qegħdin jisemgħu lil dan Ġesu li hu il-profeta u dan Ġesu nistgħu ngħidu jistieder ruħu bideh u joħroġ magħhom fuq id-dgħajsa. U jaqbdu dik il-qabda kbira ta' ħut. Qabda kbira li lilhom bħala professjonisti fix-xogħol timpressjonawhom. Ma kienx naturali li jaqbdu daqshekk ħut f'daqshekk ħin malajr li kellhom jgħidu lil sħabhom b'dgħajjes oħra jgħinuhom biex jitellgħu di l-qabda ħut kbira li qabdu. Però mbagħad f'dawn id-dixxiepli b'mod speċjali f'Pietru naraw karatteristika oħra, il-flessibilità. Dawn id-dixxiepli x'in Ġesu għamlilhom l-istedina tiegħu qalilhom issa minista l-qudiem tibdew taqbdu n-nies u mhux il-ħut. Jiġifieri qed jgħidulhom ħanatikom missjoni ġdida. Il-missjoni li tevanġelizzaw dik tfisser taqbad il-ħut, taqbad in-nies, il-missjoni li xxandru l-kelma talla u taħtfu n-nies minn taħt dejn il-ħażin. Melli tagħhom di l-possibilità, il-Vanġelu jgħid telqu kollox u marru warah. Din turi ħafna flessibilità u turi wkoll disponibilità għall kelma talla. Għalhekk jew illum nitolbu l-Mulej il-Grazzja li meta hu jsejħilna u jsejħilna fi ċirkustanzi normali tal-ħajja tagħna, ejjew nitolbuh il-grazzja li nkunu kapaċi ngħidulu iva. Għax jekk ngħidulu iva dak il-ħin daw id-dixxiepli żgur li ma fehmux kien qed jgħidilhom Ġesu. Damu ma fehmu, fil-bidu raw ftit il-popolarità ta' Ġesu u mxew warah. Imbagħad ħasbu li ser jagħtihom il-libertà minn taħt il-lut, minn taħt l-istess Rumani. U baqgħu jifhmu bil-mod il-mod sa x'in imbagħad Ġesu miet qam u niżel l-Ispirtu Santu fuqhom. Prejjew nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja d-don tal-flessibilità biex meta l-Mulej jsejħilna nkunu kapaċi ngħidulu iva. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa numu bil-wifqa u r-resqu tal-personali tagħna lill-mistiera tas-sema.
Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqifijiet tas-saċerdoti, għall-katekisti kollha biex kull membru tal-Knisja ikun flessibbli biex jgħid iva għall-kelma tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna hawnhekk preżenti biex bħal dawn id-dixxib li meta inti tiltaqa' magħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum ma nibżgħux ngħidulek iva. Nitolbu. Irresqulek Missier ħanin ukoll it-talba tal-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju, b'mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna lill-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ikel tar-ruħ. Imbirek id-mwet tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq il-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda fit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq ta' sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rrodulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, lielna jiswielna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxib li tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxib li tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej,
inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Ġusepp, Ġolina u Edmund, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla, tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Soqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Gloria al-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Gloria al-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej intitma l-fidili tijek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tijek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donja kbar mogħtija lilna minn ibnek il-Għażiż, aħna nimxu l-qoddim sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Infaħru li bnedmin